Il-Partit Nazzjonalista wieġeb għall-appell tal-President fjum ir-Repubblika dwar il-ħtieġa tiktar għaqda biktar diskors li jifret. Fuq is-siti soċjali u f'maratona ġbir ta' fondi li damet għaddejja bosta sigħat, kandidati nazzjonalisti spikkaw għal kliem baxx u tajjir. Għal darb'oħra fuq quddiem-nett il-kandidati ġodda ta' Simon Busuttil, partikolarment Wayne Hewitt u Salvo Malija. Lil dawk li ċemplu u kienu qed jisegwu Net Television, Wayne Hewitt beda biex qalilhom lin-negozjanti korrotti. Iżda ma kienx biżżejjed li tmexxija tal-pajjiż qabbilha ma' kanċer. Nħeġġixkom ċemplu b'saħħa ħalli dan il-kankru illi ħakam il-Malta fl-2013 nixkanaw il-barra u fl-elezzjoni li ġejja nerġgħu nerbħu il-gvern fidejna u ndaħlu gvern serju immexxi minn Simon Busuttil. Grazzi ħafna. Mela, għawek għedin nipruvaw neħdu kummenti kemm nistaw. Hewitt segwa lil Salvo Malija li fuq Facebook kien insolenti kemm felaħ lejn il-Partit Laburista u l-partitarji tiegħu. Bi kliem li jekk inxandruh inkunu iċċensurati mill-awtorità tax-xandir. Iktar tard żied li kull Laburist li jiftaħ ħalqu jispiċċa jitfewwa minn għalih li qed jirraġuna. Ftit wara dawn il-kummenti ma kien hemm ebda ċensura mill-kap tal-Oppożizzjoni. Minflok Malija der fuq in-nett fl-istess ħin tal-kap, għax Busuttil m'għandux problema b'Malija. Lanqas meta ddeskriva lill-Prim Ministru bħala l-agħar ħaġa li ġrat fil-pajjiż mill-pest tal-hawn ma kellu u la għandu l-appoġġ tal-kap Malija qed jibqa' għaddej bl-istil tiegħu. Is-sitwazzjoni fl-opinjoni tiegħi llum hija gravi u gravi ħafna. Nirringrazzja ħafna lil dawk li diġà ċemplu u nħajjar l-oħrajn biex jagħmlu bħalhom sewwa. Awguri. Grazzi ħafna, Salvo Mela.